Ġimgħa qabel jerġgħu jibdew jiltaqgħu id-deputati parlamentari, is-sala tal-plenarja tal-Parlament laqgħet l-artisti u nies li jaħdmu fis-settur bilan li tkun diskussa l-viżjoni għal qasam kulturali. Viżjoni li għandha titfassal mill-Kunsill tal-Arti u tieħu lil pajjiżna sas-sena 2020. Albert Marshall, chairperson tal-Kunsill, fisser il-ħtieġa li l-artist għandu jkun fil-qalba ta' kull viżjoni. Xi ħaġa li l-artisti dehru li jaqblu magħha għax sessjoni ta' madwar 3 sigħat l-idejat kienu bosta. Fosthom kien hemm James Azzopardimeli, membru ta' Studio 18, u enfasizza l-ħtieġa li l-arti trid tkun inkorporata fis-sistema edukattiva. Għandha tinkorpora elementi tal-kreattività u tal-kultura għaliex il-futur ta' Malta huwa bbażat fuq kemm l-individu huwa kapaċi jesprimi ruħu b'mod li mhuwiex biss dak li tgħid it-teorija ma b'dak li anka l-ħsieb tiegħu jkun jixtieq li joħroġ. Oliver Scicluna, chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità, spjega kif l-esperjenza tiegħu fl-arti għenitu jemmen aktar fih innifsu. Importanti li nieħdu din bis-serjetà għax kifet fid-diskors tiegħi llum se tagħti riżultati kemm diretti kif ukoll indiretti. Ġifieri l-persuni se jissoċjalizzaw, se tgħinhom jissoċjalizzaw aktar, se tgħinhom aktar biex jemmnu fihom infushom biex iħossu li huma utli. Waqt il-forum sar l-appell biex tingħata aktar attenzjoni lejn il-kwalità filwaqt li semmit il-ħtieġa li hemm bżonn ta' aktar fiduċja fl-artisti. Spikka wkoll id-diskors ta' Ahmed Bugri mill-Fondazzjoni għal kennu appoġġ lill-immigranti. Spjega kif it-talenti tal-immigranti jistgħu jwasslu għal aktar inklusività fis-soċjetà. People sometimes miss the cultural richness that people bring with them, their expressions, their poems. Some of them have theatre, drama. These can also benefit our society when we are able to include them. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici der sodisfat bir-rispons f'din is-sessjoni. Fisser kif il-kultura tagħti valur lis-soċjetà filwaqt li l-istess soċjetà toħloq il-valur għall-kultura. Dan kif tkabbar il-ħsieb, tiżviluppa identità, toħloq dialogu, toffri aċċess u tkabbar l-ekonomija.